Sena wara li twaqfet l-Alleanza Nazzjonali għall-Appoġġ tal-Mart Rari li taqgħet flimkien pazjenti li forsi jħossuhom iżolati minħabba li għandhom marda jew kundizzjoni rari, id-diskussjonijiet issa huma mirati lejn iskala internazzjonali. Sar dan is-Sinjura Michelle Muscat waqt il-programm Kalamita fisem il-Fondazzjoni Marigold li tmexxi l-Alleanza. Muscat spjegat kif ħadd ma jkun sema b'dan il-mart sakemm xi ħadd jingħata d-dijanjosi u ħafna drabi ma jkunx hemm kura jew mediċini. Fil-fatt f'Novembru li għadda konna flimkien mal-Eurordis u ma' Rare Disease International konna parti minnhom li waqqafna l-ewwel NGO ġewwa l-United Nations. U issa fix-xhur li ġejjin, issa fix-xahar li ġej f'Marzu se jkollna wkoll da suġġett diskuss fuq l-Aġenda Ewropea tal-Ministri tas-Saħħa. It-tobba jiddeskrivu l-mart rari bħala kundizzjoni f'kull 10,000 fejn ħafna drabi jdumu snin biex jaslu għal dijanjosi u ma jkunx hemm kura jew mediċini għaliha. Sean Hepburn, ibn l-attriċi Audrey Hepburn u l-ambaxxatur għal mart rari, qal li l-mewt ta' ommu wara battalja kontra tip ta' kanċer rari ispiratu biex jidħol għal din it-tip ta' ħidma. Sar li l-figuri li sab jistennew xejn ma kienu sbieħ. It is estimated that there are 60 million people affected by 6,000 to 8,000 diseases and afflictions in Europe and North America, with a tentative 220 million across the globe. Muscat fakret kif l-Alleanza issa qed taqgħod ukoll riċerkaturi mill-Università ta' Malta biex flimkien mal-pazjenti li ssieħbu magħhom jippruvaw isibu tarf tal-mart rari. Dan ukollu żewġ mistiedna qabdu li bid-diskussjonijiet mal-Ministri Ewropej is-suġġett se jkun iktar espost u riċerka li diġà saret se tissaħħaħ. Extraordinary thing is they created a community online uniting patients, doctors, family members, support, and so forth. That's right. And obviously each rare disease now has its own site with its own doctor collecting the data. Xogħol il-Fondazzjoni Marigold mhuwiex li jfoka biss fuq id-diskussjonijiet tal-Ministri, iżda anke minn pajjiżna stess. Sigħat biss wara l-appell tagħha fuq it-televiżjoni, Michelle Muscat laqgħet diversi persuni għal-ikla bilan li jinġabru l-fondi għar-riċerka dwar il-mart rari. Eżempju ċar ta' kemm għalkemm li timbotta suġġett fuq skala Ewropea huwa importanti li tibda miċ-ċokon ta' pajjiżek stess tagħmel differenza.